Il-Gvern Malti huwa kommess li jsaħħaħ ir-relazzjonijiet mat-Tunezija b'mod partikolari bit-tisħiħ bejn il-komunitajiet kummerċjali taż-żewġ pajjiżi. Dan isir permezz ta' komunikazzjoni miftuħa bejn Malta u Tunezija bilan li jinħoloq aktar xogħol. Waqt laqa mal-President ta' Tunezija Mohammed Monsef Marzouki fi New York, il-Prim Ministru Joseph Muscat ippropona li jsiru iktar kuntatti bejn il-Malta Enterprise u l-organizzazzjoni ekwivalenti tagħha fit-Tunezija bħala parti minn strateġija għal tkabbir ekonomiku u opportunitajiet ta' investiment. Joseph Muscat qal li l-istabilità f'dan il-pajjiż fl-Afrika ta' fuq hija importanti ħafna għal prosperità fir-reġjun. Fil-waqt illi tkellem dwar l-aħħar żviluppi politiċi f'pajjiżu, il-President Tunezin irrimarka fuq ir-relazzjoni naturali ta' ħbiberija bejn Malta u Tunezija u qal li huwa impenjat għal aktar taħdidiet dwar temi ta' interess għaż-żewġ naħat. Intant f'laqgħa separata mal-President tal-Libanu, il-Prim Ministru Joseph Muscat qal illi Malta trid issaħħaħ ir-relazzjonijiet mal-ġirien tagħha fil-Mediterran. Il-President tal-Libanu Sulejman qal li huwa jara potenzjal qawwi ta' negozju bejn iż-żewġ pajjiżi u spjega kif pajjiżu se jżomm kuntatt regolari ma' Malta biex isir dan l-iżvilupp. Joseph Muscat esprima tħassib għas-sitwazzjoni tal-konflitti li teżisti fis-Sirja u reġa' iddikjara l-pożizzjoni tal-Gvern Malti favor soluzzjoni politika u mhux militari. Huwa qal li min qed joħloq il-vjolenza għandu jitressaq quddiem il-ġustizzja. Il-President Sulejman qal li Libanu bħala pajjiż li jmiss ma' Sirja qed jiffaċċja diffikultajiet kbar minħabba dan il-konflitt, fost oħrajn billi daħħal ir-refuġjati kollha mis-Sirja li qed jaħarbu l-vjolenza. Min-naħa tiegħu il-Prim Ministru Joseph Muscat appella lil Libanu sabiex jibqa' jagħti aċċess għall-għajnuna umanitarja li qed tasal fis-Sirja mingħajr ostakli fuq il-frontieri.